Il-Knisja Kattolika fakret is-solennità tal-erwieħ kollha b'ħafna jkunu dawk li jżuru l-oqbra ta' qrabathom fiċ-ċimiterji, jitolbu talba l ruħhom filwaqt li jħallu xi bukkett fjuri jew xamat. L-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Arċiprieti tal-Parroċċi qriema ta' San George u ta' San Sebastian, Mario Manġon u Ewkar iż-Żammit, ikkonċelebraw quddiesa fil-kappella taċ-ċimiterju ta' Ħalqormi b'suffraġġju għall-mejtin kollha. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof saħaq li f'dawn iż-żminijiet ta' ġabra l-insara jkunu qed jagħmlu qatt sabiħ ta' solidarjetà u wieħed anki jitlob li meta jmiss lilu ikun hemm min jitlob għalina. Monsinjur Scicluna stqar li dan hu mument li fih l-insara jġeddu l-fidi tagħhom fil-ħajja li ma tintemm qatt, mument ukoll li fih narfu l-qawwa tat-talb. Hawn l-Arċisqof appella lill-ġenituri biex jgħallmu lil uliedhom it-talb sa minn età żgħira għax irridu nemmnu fis-saħħa tat-talb. Intant wara l-quddiesa l-Arċisqof bierek l-oqbra fiċ-ċimiterju taż-żewġ parroċċji ta' Ħalqormi.